Dan huwa One News u dawn huma l-punti ewlenin. Il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela intervistat waqt One News. Ikkonfermati 13 il-każ ġdid ta' coronavirus f'pajjiżna fosthom anzjana residenti f'San Vincenz de Paul. Irbaħtlek fis-skiet u fis-silenzju, irbaħtlek fis-solitudni, iżolat mill-bqija tad-dinja. Kliem Martin Attard, raġel li għadu kif rebaħ lill-virus COVID-19 wara xahar infettat. Pazjenta li ilha sena u 10 xhur f'Londra tistenna trapjant tal-fwied taqsam l-isfidi magħna, tappella lil Maltin japprezzaw li qegħdin fart welidhom. Il-Knisja Kattolika tfakkar il-Passjoni ta' Kristu fit-toroq fejn is-soltu jsiru l-purċissjonijiet kien hemm ħemda għajr ir-riħ ta' bandiera tperper mezzasta. Niselmilkom jiena Colin Degwara u nilqakom għal dan il-bulettin tal-aħbarijiet. Se nibdew dan il-bulettin tal-aħbarijiet billi nsegwu b'mod dirett intervista mal-Prim Ministru Robert Abela. Inselmilkom u nilqakom biex issegwu din l-intervista li se nkun qiegħda nagħmel lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela. Prim Ministru nsellimlek, nafu li llum il-ġimgħa l-kbira iżda l-Gvern baqa' għaddej bil-ħidma tiegħu tanti li l-bieraħ stess ħa pożizzjoni bla preċedent fejn iddikjara li mhux se jaċċetta u jiggarantixxi salvataġġ ta' immigranti irregolari. X'wassal biex il-Gvern ħa din id-deċiżjoni l-ewwel nett? Insellimlek l-ewwel nett, insellem lil kull min qed isegwina mid-djar tiegħu, importanti li mid-djar tiegħu deċiżjoni bla preċedent, deċiżjoni qiebsa, deċiżjoni li tfisser responsabilità kbira, deċiżjoni li jista' jkollha wkoll riperkussjonijiet għal pajjiżna li qegħdin però isnihom sew isna ċ-ċirkostanzi kollha qegħdin fi gwerra. Dik hija r-realtà. Qegħdin fi gwerra mhix tradizzjonali, mhix il-gwerra tal-armamenti, qegħdin fi gwerra siekta bl-iżvantaġġ li lil-għadu ma nafux. Dik hija r-realtà tal-pandemija li qegħdin ngħixu fiha. U għaldaqstant il-miżura li ħadna kienet waħda proporzjonata għal dawn iċ-ċirkostanzi. Jista' jkun li f'ċirkostanzi normali fil-ħajja normali ta' kuljum kienet tkun deċiżjoni eċċessiva li minn dak li wieħed seta' jagħmel. Fiċ-ċirkostanzi li qegħdin fihom illum mhux biss hija proporzjonata imma hija waħda meħtieġa. M'għandniex alternattiva. U x'kienu d-deċiżjonijiet? Iktar minn deċiżjoni kienu 3 deċiżjonijiet illi ħadna. Immur lura għat-3 ta' April. L-ewwel deċiżjoni importanti li ħadna, bla preċedent ukoll, kienet dik illi lill-bastimenti tal-NGOs dak li jmorru ġifieri għas-salvataġġ tal-immigranti irregolari jekkux salvataġġ li jagħmluh b'mod ġenwin jew le għandi d-dubji tiegħi, però nieqaf hemmhekk fuq dan il-punt, però lil dawk il-bastimenti tal-NGOs għamilna l-pożizzjoni ċara ħafna u kkomunikajna l-pożizzjoni tagħna kemm lill-Kummissjoni Ewropea kif ukoll l-istati ta' bandiera ta' dawn il-bastimenti u għamilnija ċara li jekk iridu jagħmlu salvataġġ kif fil-fatt għamlu salvataġġ, iridu jieħdu lill-immigranti fil-pajjiż tal-bandiera tagħhom. Jiġifieri jekk għandek bastiment li hu reġistrat il-Ġermanja, jekk huwa reġistrat Spanja, iridu imorru hemmhekk u d-disembarkation tal-immigranti irregolari issir f'dawk il-pajjiżi. Dik kienet l-ewwel deċiżjoni li ħadna, ma ħarisniex lura u dik id-deċiżjoni ġiet implementata b'dixxiplina. Jiġifieri min qed jgħid li kien hemm xi U-turn mhu minnu xejn għax dik id-deċiżjoni kienet tirrigwardja il-bastimenti tal-NGOs dak li huma reġistrati u li jġorru bandiera u hemmhekk id-deċiżjoni ttieħdet fit-3 ta' April. Fast forward numru ta' ġranet u għamet din it-tieni realtà. It-tieni realtà li ilna nesperjenzaw f'pajjiżna biex ngħidu kollox ukoll ta' dajjes li mhumiex reġistrati f'ebda stat ma jġorru ebda bandiera li jitilqu mixtut Libjani u jaqsmu lejn pajjiżna. Ġifieri dawk id-dajjes iż-żgħar ħansejħilhom hekk jew dajjes żgħar b'ħafna iżda migranti fuqhom li jġorru l-immigranti. U hemmhekk il-ħafna li rnexxilna nżommu dak in-nies ma jafuhomx u nifhimhom. Però nassikura lil kulħadd illi l-kwantità enormi ta' dajjes illi jirnexxilna nżommu u hawnhekk bil-forsi rid insellem il-forzi armati tagħna partikolarment lill-Brigadier Jeffrey Kurmi kif ukoll il-forzi armati kollha tad-dedikazzjoni aħna qed naħdmu lejl u nar. U meta qed ngħid qed naħdmu bil-lejl qegħdin naħdmu bil-lejl fis-sigħat ta' filgħodu bla waqfien. U bil-forsi rid ikolli nagħti tislima speċjali verament huma l-eroj tagħna li ma tantx jidhru ma li qed jagħmlu xogħol li huwa mhux biss brillanti ma li ma jidirx. Imma kieku ma kienu xumma, mhux dajsa kienet tidħol, kienu jidħlu għexieren ta' dajjes u għalhekk irrid bil-forsi nsellmilhom. Mela ma dawk id-dajjes kollha li rnexxilna nżommu kien hemm dajsa illi rnexxielha tidħol fiż-żona ta' salvataġġ tagħna. Dik li tissejjaħ is-Search and Rescue Region l-SRR.
Hemmhekk ħadna deċiżjoni laqajna l-Kabinett b'urġenza, deċiżjoni tal-Kabinett bil-miktub b'mod unanimu, konna unanimi fid-deċiżjoni tagħna, għamilna pjan ta' kif se naħdmu. Il-pjan kellu żewġ punti ta' prinċipju. L-ewwel wieħed li l-portijiet tagħna ma joffrux post sikur għall-immigranti, jiġifieri l-immigranti ma jistgħux jgħidu Malta hija post sikur u rridu nidħlu. It-tieni punt huwa maħniex se ndaħlu immigranti. It-tielet punt huwa li ma nistgħux niggarantixxu il-salvataġġ ta' dawn l-immigranti. Ġifieri aħna r-realtà hija li r-riżorsi ta' pajjiżna mhux m'għandniex riżorsi biex nassistu fl-SRR tagħna. F'dan il-mument partikolari meta inti għandek ir-riżorsi kollha tal-pajjiż li huma dedikati u ffukati fuq li nikkontrollaw l-imxija tal-COVID-19. Ma jistax ikun li twaqqaf dak ir-riżorsi u tutilizzhom f'pajjiżek għall-poplu tiegħek u toħroġ għexieren ta' mil il barra biex tagħmel salvataġġ l-immigranti. Din xi ħaġa li ma tistax issir fiżikament ma nistgħux nagħmluha. Allura l-messaġġ kien wieħed ċar m'aħniex qed niggarantixxu s-salvataġġ, l-immigranti ma jistgħux jidħlu f'Malta. It-tielet deċiżjoni li kellha tittieħed dik li kienet kontroversjali kienet illi di deċiżjoni ttieħdet fil-waqt illi dik id-dajsa diġà qiegħda fis-search and rescue area tagħna, fl-SRR tagħna. U kien għalhekk illi d-deċiżjoni ttieħdet li b'eċċezzjoni ta' din id-dajsa biss, din id-dajsa la darba qiegħda fl-erja tagħna diġà tidħol dajjes oħrajn il-pożizzjoni tagħna hija ma nistgħux niggarantixxu s-salvataġġ tagħhom. Id-deċiżjoni ġiet komunikata, kulħadd jaf biha, illum m'hemm skużi dwarha. U għalhekk illi forsi jiddispjaċini ftit min jgħid li għamilna U-turn, ma għamilna U-turn xejn. Anzi konna konsistenti f'kull deċiżjoni li ħadna. Fejn ħadna deċiżjoni dwar il-bastimenti reġistrati tal-NGOs, bqajna magħha, fejn ħadna id-deċiżjoni issa dwar dawk id-dajjes li m'għandhomx bandiera. Għadna se jkun hemm eċċezzjoni waħda u semmejniha fl-istqarrija u tajna raġuni għala mela ma qlibniex dak li għadna qabel, konna ċari anzi fl-istqarrija nnifisha, il-pożizzjoni millum il-qudiem hija waħda ċara. Jiġifieri dik hija r-realtà li għandna qudiemna, nifhem ir-realtà li għandna fi xtut Libjani, hemm gwerra massiva hemmhekk ukoll, però kulħadd irid jifhem ukoll ir-realtà ta' xtutna. Fil-fatt ħafna staqsew kif fil-waqt li kienet komunikata din id-deċiżjoni tajjeb li niċċarawha wkoll li kien hemm persuni li ddaħlu l-art kif semmejt. Kif seħ dan? Iva, seħħal dik ir-raġuni li semmejt għaliex id-dajsa in kwestjoni kienet diġà fil-mument li bħala kabinet ħadna d-deċiżjoni u fil-mument imbagħad li tlestet l-istqarrija, dik id-dajsa kienet diġà ġewwa xtutna. Mhux ġewwa xtutna, ġewwa l-SRR tagħna li hija żona kbira ħafna li tmur lil minn xtutna. U għalhekk li ttieħdet id-deċiżjoni li minħabba li dik id-dajsa kienet diġà fl-SRR tagħna u ddistingwejniha minn kull dajsa oħra. Hemm dajjes tal-hemm bħalissa meta niżvel ebda sigriet min huwa dilettant tal-baħar jista' jsegwi u jara li hemm dajjes li ġejjin lejn xtutna u fis-sigħat li ġejjin. Fis-sigħat li ġejjin żgur mussejjer norqod jien kif mussejra torqod l-armata, kif mussejjer jorqod il-brigadier għandna lejl li ħankunu qegħdin nissorveljaw dajsa u l-pożizzjoni hija waħda ċara. L-pożizzjoni tagħna ikkomunikajniha mhijiex kwistjoni ta' nuqqas umanità huma realtajiet li jweġġawk. Imma meta għandek is-saħħa tal-poplu tagħna li tista' tiġi preġudikata, hemmhekk ikollok tipprioritizza. U anke fuq did-dajsa illi daħlet għamilna numru ta' salvagwardji. L-ewwel waħda, kull persuna li daħlet ġiet ittestjata, ġiet swabjata għal COVID-19. It-tieni miżura illi ħadna hija li tpoġġew f'iżolament waħedhom ġifieri ma tpoġġewx ma' ħadd ieħor, imma f'iżolament. It-tielet miżura hija li se jinżammu f'detenzjoni. F'detenzjoni jfisser li mhumiex se jkunu qegħdin jiġru fit-toroq tagħna imma se jkunu jinżammu maqfulin. Niddejjaq ngħid l-kelma hija r-realtà ta' dak li se jiġri. M'hemmx alternattivi qegħdin f'perjodu bla preċedent f'pajjiżna, il-ħolma tiegħi ħolma li rid nagħmilha realtà hija li noħorġu minn dan il-mument kemm jista' jkun malajr, għandna bżonn noħorġu kemm jista' jkun malajr minħabba l-ekonomija ta' pajjiżna u ma jistax ikun li dak il-mument nissugrawh minħabba dawn il-kwistjonijiet. L-ewwel semmejt is-sitwazzjoni fil-Libja, Prim Ministru, nafu li hija sitwazzjoni ta' instabilità kbira, kemm qiegħda tħasseb lill-Gvern Malti bħalissa din is-sitwazzjoni u fuq kollox kemm taħseb illi dan għandu iħasseb fuq kollox lill-Unjoni Ewropea? Tħassbek għaliex is-sitwazzjoni li qegħdin niġu marfa dwarha fil-Libja hija waħda li tixxokjak. Ta' mijiet ta' eluf ta' persuni li jridu jaqsmu mixtut Libjani, jaqsmu naturalment l-għażliet huma tnejn, Lampedusa u Malta. Dawk huma l-ewwel żewġ postijiet illi wieħed isib. Għal daqstant din il-pożizzjoni ħaniġi kritikat żgur qed nara diġà kien hemm xi NGOs li tkellmu li se qegħdin hardline. M'għandniex alternattiva u għalhekk di deċiżjoni bla preċedent li ttieħdet b'responsabilità. Jiddispjaċini ngħid li l-għajnuna kollha li tlabna l-Unjoni Ewropea kien issarfet f'simpatija u f'solidarjetà
U allura l-pożizzjoni tagħna ħatibqgħu kun waħda ta' simpatija u solidarjetà wkoll. L-obbligu tiegħi bħala Prim Ministru tal-pajjiż u flimkien mal-bqija tal-kabinett hija li nissalvagwardjaw is-saħħa tal-poplu Awċi u Malti dik hija l-ewwel priorità, mhux se nonqsu mill-umanità illi wieħed jistenna, biss però qegħdin f'realtà li rridu nipprioritizzaw. Ma jistax ikollna sitwazzjoni fejn ir-riżorsi li għandna f'pajjiżna jinqasmu fit-tnejn. Għandna bżonn kull riżorsa li tibqa' ffukata f'pajjiżna. Minħabba dawn iċ-ċirkostanzi jkollok tieħu miżuri illi huma eċċezzjonali. Ċirkostanzi eċċezzjonali, miżuri eċċezzjonali. Qabel illum ħadd qatt ma ħadhom, nifhem iċ-ċirkostanzi kienu differenti, illum inbidlu dak iċ-ċirkostanzi u jridu jittieħdu. Mal-Unjoni Ewropea nibqgħu nagħmlu l-abbokkamenti biex jgħinuna, jekk jibqgħu ma jgħinunix allura jkollna niddefendu l-pożizzjoni tagħna u niddefendu x-xtut tagħna. Nafu wkoll, Prim Ministru, illi fost bastimenti li jkunu bl-immigranti hemm dawk tal-NGOs għalkemm mhumiex l-uniċi. Il-Gvern fl-aħħar sigħat ħa immigranti minn bastimenti ta' NGOs? Assolutament le, mill-mument li aħna ħadna dik id-deċiżjoni fit-3 ta' April li għadda, ikkomunikajniha bil-not verbal lil pajjiżi li tal-bandiera ta' dawn l-NGOs u minn hemmhekk aħna ma daħħalna ebda immigrant li kien abbord il-bastimenti tal-NGOs. Pożizzjoni kienet riġida, kien hemm min kritikana wkoll, żammejna ma' dik il-pożizzjoni se nibqgħu nżommu ma' dik il-pożizzjoni. Jekk il-bastimenti tal-NGOs iridu jmorru fl-SRR tagħna jew fl-SRR Libjan u jiġbru l-immigranti minn hemmhekk, liberi li jagħmluha, però mbagħad iridu jaraw fejn se jieħdu lill-immigranti. F'pajjiżna id-diżembarkazzjoni diġà għamilniha ċara li mhux se jidħlu. U hemm raġuni loġika wara kollox apparti il-kwistjoni tas-saħħa pubblika. Aħna laqna il-port tal-cruise liners, għalaqna l-ajruport anka kerki li kritika li biex daħħalna żewġ Maltin konna ftit diffiċli. Dawk huma realtajiet u nifhimha hija kritika ġustifikata. Għalaqna l-airport mill-flights kummerċjali, mill-flights tal-passiġġiera. U allura nistgħu aħna mbagħad nużaw kell differenti meta tidħol l-immigrazzjoni regolari. Dawn huma reazzjonijiet loġiċi, jiena nifhem li l-bieraħ kien hemm outcry mill-pubbliku, nifhmu. Kieku jien ma kontx fil-pożizzjoni li naf is-sitwazzjoni sħiħa, kien ikolli l-istess sentiment. Illum qed nispjega dal-fatti kollha li wasluna għal din id-deċiżjoni, deċiżjonijiet it-tlieta li huma dak li semmejt, inkluż li tiddaħħal biss din id-dajsa waħda, kienu deċiżjonijiet ta' kabinett li ntrefaw b'mod kolleġjali, ġifri hemm responsabilità kollettiva importanti f'ċirkostanza bħal din għax il-pis mhuwiex żgħir, il-pis li jrid jerfa' kull wieħed u waħda minnha. Li ħadna din id-deċiżjoni bħala mexxejja tal-pajjiż huwa wieħed bla preċedent, nagħmluh dak huwa lil poplu fdana bih dik ir-responsabilità li mmexxu l-pajjiż u nemmnu li qegħdin nieħdu kull deċiżjoni li hemm bżonn biex nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti u Awċi. Nafu wkoll li f'dak l-istess komunikat tal-Gvern li qed nitkellmu dwaru jissemmu wkoll iċ-ċentri tal-immigranti f'pajjiżna. Għandna wieħed saħansitra li bħalissa qiegħed kollu taħt kwarantina. X'passi oħrajn qed jittieħdu f'dan ir-rigward? Iva, l-kwarantina fl-aħħar mill-aħħar qed hemmhekk sabiex tipproteġi lill-immigranti infushom u naturalment tipproteġi lill-poplu Malti. M'għandniex niddejqu ngħidu li qed nagħmlu miżuri iva biex nipproteġu s-saħħa tal-poplu Malti u biex nipproteġu l-pajjiżna. Ukoll il-kwarantina hija dik mandatorja kif wara kollox kull persuna Maltija u Awċija li hija soġġetta għall-kwarantina mandatorja tittoqgħod ġod dar tagħha. Kull Malti u Awċi li huwa soġġett tal-kwarantina mandatorja qed isirulu checks biex jaraw illi qed tiġi obduta dik il-kwarantina. L-istess fil-Open Center, illum għadux Open Center fis-sens li l-persuni li hemm ġewwa la qegħdin fi kwarantina mandatorja jridu joqogħdu hemmhekk, dawn huma l-miżuri li qed jirrakkomanda d-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika, miżuri li aħna obdejnihom bħala Gvern mill-ewwel implementajnihom mill-ewwel u se nibqgħu nimplementawhom sabiex niżguraw illi ma jkun hemm ebda kompromess mas-saħħa tal-poplu tagħna. Prim Ministru, se ngħaddi għall-aħħar domanda tiegħi, issa għaddejjin minn perjodu straordinarju mhux Malta biss imma id-dinja kollu f'dan il-mument. Kemm huwa kruċjali li aħna kollha kemm aħna nikkonċentraw biex ovvjament il-pandemija tal-COVID-19 tgħaddi buċċ il-ġid nagħlqu dan il-perjodu ikraħ u kif dejjem tgħid inti nerġgħu nitilqu niġru. Nappella disċiplina stretta u responsabilità. L-appell tiegħi llum ħanamlu b'aktar forza. Ġejjin ġimgħatej kruċjali. Make or break. U mhux se noqgħod nomod kliemi, jekk se nkunu disċiplinati ħafna, se noħorġu mill-perjodu kemm jista' jkun malajr, jekk se nillaxkaw fid-disċiplina u responsabilità tagħna, allura se ndumu nkaxkru. Se ndumu nkaxkru u ma jiġux esklużi miżuri aktar riġidi. Jekk iridu morru f'dik id-direzzjoni dal-weekend, kulħadd għandu jmur fil-bajjiet, kulħadd għandu joqgħod jiġri barra, ir-reazzjoni tiegħi nhar it-tnejn se tkun inżid il-miżuri.
Mela l-għażla hija fidejn in-nies jekk se jkun hemm nuqqas ta' dixxiplina f'dawn il-jumejn. Mhux f'dawn il-jumejn, fil-ġranet kollha li ġejjin sakemm jgħidilna d-Dipartiment tas-Saħħa Pubblika, ir-reazzjoni tal-Gvern se tkun li jżid il-miżuri. Mela għalhekk nappella nifhem li nhar il-ħattija ta' dispjaċir għal kulħadd li ma jistax jorganizza kliet fil-familja dispjaċir tiegħi l-ewwel wieħed. Se niklu waħedna bħala familja jien, il-mara u t-tifla. Id-deċiżjoni hija ma mmorrux niklu għand il-ġenituri tagħna għaliex huma meqjusa bħala persuni vulnerabbli billi għandhom aktar minn 65 sena. Dispjaċir kbir l-ewwel darba li naf li qed nagħmluha f'ħajjitna, imma iċ-ċirkostanzi hekk jitolbu. Jgħaddi dal-perjodu, jiġi perjodu isbaħ, iktar ma jgħaddi malajr, importanti kif semmejt tajjeb inti li naħarbu niġru kemm jista' jkun malajr. Inutli li għamilna suċċess kbir fil-qasam mediku, fl-aspett mediku, sellem il-Chris Fern, Charmaine Gauci, il-Chris Barbara, il-Charles Maljazzo Pard, il-kull min involut fil-qasam tas-saħħa, għamilna biċċa xogħol eċċezzjonali. Jekk però se ndumu għaddejjin bil-miżuri ta' restrizzjoni, se jkollna l-problemi. U għalhekk jiena nappella li nkunu dixxiplinati nosservaw dak li jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa, ħalli naħarbu niġru l-qudiem, is-sigrit se jkun li pajjiż jaħrab jiġri l-ewwel il-qudiem. Hemmhekk se jkollna vantaġġ jekk jirnexxilna naħarbu fuq qudiem mill-ewwel, hemmhekk se jkollna vantaġġ fit-tkabbir tal-ekonomija tagħna fuq pajjiżi oħra u fl-aħħar mill-aħħar il-kejl tas-suċċess li kellna f'din il-pandemija se jkun imkejjel fuq żewġ binarji, mediku u ekonomiku. Jekk il-mediku se jdum wisq, ir-restrizzjonijiet se jdumu wisq, allura se ngħidu ma kellniex suċċess komplet. Jekk se jirnexxielna l-miżuri mediċi innaqsuhom kemm jista' jkun possibbli taħrab il-qudiem tiġri l-ekonomija u ngħidu li kellna suċċess komplet fil-kontroll ta' din il-pandemija. Prim Ministru, nirringrazzjak li naqgħod magħna llejla, nirringrazzja lilkom tal-li ġobkom issegwu din l-intervista, nitlobkom tibqgħu magħna biex nerġgħu ninaqdu mal-kollega Colin Degwara u nsegwu l-bulettin tal-aħbarijiet. Grazzi u nsellmilkom.